Illum ġew ippreżentat ir-riżultat li ħarġu mill-ewwel tħarriġ li sar dwar l-arfien l-attitudni u l-imġiba tal-Maltin f'dak li għandu x'jaqsam is-saħħa sesswali. Il-kap tad-Dipartiment tal-Promozzjoni tas-Saħħa u Prevenzjoni tal-Mar Charmin Gawċi spjegat kif is-saħħa sesswali għandha jkollha aspett ħolistiku minħabba li din tinvolvi l-istat fiżiku, emozzjonali, mentali u soċjali. Neville Calleja, li huwa d-direttur tal-informazzjoni u r-riċerka fuq is-saħħa, fisser kif l-istħarriġ li sar fl-2012 dwar is-saħħa sesswali jiffoka dwar l-arfin sesswali, l-attitudnijiet u l-prattiċi tal-Maltin li għandhom bejn is-16 u l-40 sena. F'dan l-istħarriġ ħadu sem 1173 persuna. Fost id-diversi riżultati li ħarġu, kien hemm li t-tagħlim dwar is-suġġett inkiseb li żjed mill-iskola, minkejja li kien hemm ix-xewqa li dan l-arfin jinkiseb mid-dar. Kemm l-irġiel kif ukoll in-nisa qablu li t-tobb huma obbligati li jinformaw lill-ġenituri dwar il-pillola kontraċettiva u jaqblu wkoll li l-kondoms ma jipprevenux l-infezzjonijiet. Mill-istħarriġ ir-riżulta li fil-waqt li n-nisa jfittxu l-att sesswali biex jesprimu l-imħabba, l-irġiel ifittxu s-sess bħala l-pass li ġġib miegħu l-relazzjoni. L-istħarriġ juri wkoll li terz tal-persuni ma użewx kontraċettivi fl-ewwel darba li kellhom x'jaqsmu sesswalment. 41% taż-żgħażagħ bejn is-16 u 18-il sena kellhom x'jaqsmu sesswalment, b'25% minnhom biss jużaw kontraċettivi. Jirriżultaw wkoll li 7% ta' dawk li ħadu sem fl-istħarriġ kienu informati li kellhom xi tip ta' infezzjoni sesswali. Il-konfidenzjalità, it-testijiet u ambjent familjari kienu l-iktar tliet fatturi li jfittxu n-nies f'servizzi tas-saħħa sesswali. Min-naħa tiegħu, il-Ministru tas-Saħħa Godfrey Farrugia fisser kif l-istatistika preżentata tgħin fir-ristrutturar tal-politika dwar is-saħħa sesswali. Huwa spjega l-importanza tal-edukazzjoni u appella biex iż-żgħażagħ ikunu assertivi dwar is-suġġett. L-appell tiegħi huwa wieħed, importanti li jkunu iktar informati, jkunu iktar assertiv, iħarsu iktar lejn il-valuri tal-persuna tagħhom. U iktar minn hekk anka jieħdu l-informazzjoni minn sorsi li huma kif suppost iktar lem minn dawk li huma forsi minn medja minn kotba jew minn internet. Il-Ministru Farrugia temm jgħid li minħabba li l-politika dwar is-saħħa sesswali hija flessibbli, dawn ir-riżultati jistgħu jkunu implementati faċilment.